Wara d-diskors tal-budget f'waħda mill-aktar seduti segwiti, il-Parlament iddaħħal fis-seħħ numru ta' proċeduri biex imbagħad il-miżuri imħabbrin għal ġid tal-poplu u l-pajjiż jibdew jitwettqu mill-Ministeri rispettivi. Dwar dan tkellimna mal-Speaker Anġlu Farrugia li sostna li wara id-diskors tal-budget il-Parlament jaġġorna minnu fih għat-tnejn li ġej meta ikun hemm ir-replika tal-kap tal-Oppożizzjoni waqt li l-għada it-tlieta ikun hemm il-kontroreplika mill-Prim Ministru. Hemmhekk jittieħed il-vot. Kif jittieħed il-vot? U ovvjament jgħaddi mill-Parlament, imbagħad il-Parlament imur fis-stadju ta' kumitat. Il-kumitat jippresidih dejjem id-Deputy Speaker jew inkella l-Onorevoli Carmelo Abela jew l-Onorevoli Michael Farrugia għaliex huma ġew mozzjoni li jistgħu jippresjedu u mbagħad il-Ministeri kollha imorru fis-stadju kumitat wieħed. Dan fil-waqt li l-vot aħħari dwar il-budget għas-sena d-dieħla mistenni jittieħed fix-xahar ta' Diċembru. L-Speaker tal-Parlament li riċentament ukoll inħatar bħala President tal-Kumitat tal-Liġi Umanitarja Internazzjonali li ħaddan 193 pajjiż minn madwar id-dinja sostna dwar l-importanza ta' din il-ġurnata. Il-poplu Malti jħobb isegwi, jipparteċipa, speċjalment f'dan il-momenti importanti tal-budget. Illum dal-budget qed narah l-iktar budget importanti għal ħafna snin li għaddew.